Fondi.eu huwa sit elettroniku ġdid li jaqgħad flimkien sitt siti preċedenti huwa sit li min irid aċċess għall-informazzjoni dwar fondi Ewropej se jiswielu mitlu deb. Dan is-sit il-ġdid ħabbar fl-istess jum meta l-Prim Ministru Robert Abela u l-Kummissarju Ewropew għall-Koeżjoni u r-Riformi Elisa Ferreira ħabbru il-programmi operattivi għal pakkett ta' fondi Ewropej li kisbet Malta li ammonta għal 2.2 biljun euro. Il-kap eżekuttiv tal-Aġenzija Servizzi Ewropej f'Malta, Mendi Falzon, spjegat li f'dan is-sit wieħed jista' jikseb l-informazzjoni kollha li għandu bżonn biex jaċċessa il-fondi Ewropej. Wieħed fiha jista' jsib informazzjoni pereżempju min imexxi dawn il-fondi fejn wieħed jista' japplika x'tip ta' informazzjoni u x'tip ta' opportunitajiet ta' fondi hemm miftuħa. U qed tinħoloq katina sieħa anki mal-website tagħna sem.gov.mt fejn qed inkomplu hemmhekk nagħtu iktar informazzjoni dwar fondi kollha tal-Unjoni Ewropea u allura hemmhekk qed niffaċilitaw iktar lil dak li jkun li jixtieq forsi ifittex iktar informazzjoni jew ikun jaf iktar dwar fondi Ewropej isibhom f'sit wieħed li jikkumplementa il-kampanja sieħa għaddejja biex jiġi simplifikat il-proċess li ta' biex kif wieħed japplika għal fondi Ewropej imma fuq kollox li nagħtu iktar aċċess għal fondi Ewropej għal kulħadd.